Fil-katekezi tagħna llum eżistijej, hekk xtaqt nirrifletti ftit magħkom fuq dik li jiena nsejħilha s-sensitività spiritwali tagħna. X'qed nefhem biha hekk il-bżonn li nkunu sensittivi hekk għall-affarijiet spiritwali. U dinha nemmen li hija importanti anke t-tiġdid tal-ħajja personali tagħna, tal-ħajja tagħna bħala ansara u anke t-tiġdid tal-Knisja. U tifhmu għaliex. Hekk l-ewwel ħaġa hekk nixtieq illi nagħmlu ftit distinzjoni. San Pawl fl-ittri tiegħu jitkellem milli jew ngħixu fil-ġisem jew ngħixu fl-ispirtu. Li ngħixu fil-ġisem ifisser li aħna ngħixu fil-forza tagħna, li ngħixu fil-qawwa tagħna, li niddependu minn nfusna, li nħarsu lejn l-affarijiet kif narawhom aħna u mhux kif jarahom Alla, li nirraġunaw bil-mentalità tad-dinja, bil-loġika tad-dinja. Li ngħixu fl-ispirtu, jiġifieri nkunu mmexxijin mill-Ispirtu Santu. Allura naħsbu kif jaħsibha Ġesu, nħossu kif ħoss Ġesu, iħares lejn l-affarijiet kif jarahom Ġesu, nixtiequ l-affarijiet li jixtieq Ġesu. Allura il-qalb tagħna iktar ma ssir spiritwali, jiġifieri mmexxija mill-Ispirtu Santu, iktar tkun tixtieq, iktar issir sensittiva għall-affarijiet ta' Kristu, għall-affarijiet ta' Alla. Din għax qed nibda biha biex nenfasizza li dis-sensitività spiritwali l-ewwel qabel kollox mhix xi ħaġa li nagħmlu aħna, imma hija l-azzjoni tal-Ispirtu Santu ġewwa fina. Però bħal kull ħidma, bħal kull azzjoni tal-Ispirtu Santu ġewwa fina, teħtieġ il-kollaborazzjoni tagħna. Il-grazzja tal-Alla taħdem fina għaliex Alla huwa ħanin magħna. Però aħna rridu nikkollaboraw ma' din il-grazzja. Aħna rridu nikkollaboraw ma' dak illi il-Mulej jagħmel ġewwa fina. Once din il-ħaġa nifhmuha hekk nixtieq insemmi lista numru ta' affarijiet illi ċertament mhumiex kollox, imma dawk li jiġu fil-qalb tiegħi dak li nnota jiena bħala saċerdot. Illi hekk inħoss li għandna ikonna ċerta sensitività spiritwali. Hekk ħansemmi affarijiet qed random hekk li jistgħu jgħinuna. Pereżempju, meta neħtlu fil-Knisja. Hekk id-drawwa qaddisa illi aħna nbillu subajna fl-ilma mbierek u nagħmlu salib fuq moħħna. Din hija drawwa sabiħa fil-Knisja illi tgħinna biex niftakru fil-mammudija tagħna. Hekk ma xi drabi meta neħtlu fil-Knisja tlifna s-sensitività spiritwali li din hija post qaddis, post tal-mulej, post tat-talb. Allura kif tħanna anke dan ir-rid żgħir illi lilna bħala nsara Kattoliċi l-Knisja tippreżentawlna, ċertament mhix xi ħaġa obbligatorja, ma xi ħaġa li jgħinek anke meta qed tfakkrek li int persuna magħmda, il-mammudija daħlitek għall-Ewkaristija. Imma ħafna drabi din nitilfuqek, is-saċerdoti ħafna drabi għadhom jagħmluha qabel ma jħorġu jqazzu hemm il-manbirek, jagħmlu s-snijat il-manbirek fuqhom u jħorġu għall-quddies, però anke l-ħajġi kollha huma msejħin għalija di. L-istess ħaġa hija hekk aħna fil-Knisja. Kemm tlifna is-sens xi drabi li dan huwa post qaddis, għal fil-Knisja sirna nitkellmu ngħidu il-mod kif nilbsu meta neħtlu fil-Knisja, l-użu tal-mobile meta neħtlu fil-Knisja. Hekk anke l-post fiżiku tal-Knisja kemm xi drabi qed nonqsu minn din is-sensitività spiritwali. U dina b'rispett kollu lejn kulħadd u ħadd ma jħu għalih, forsi rridu nqogħdu ħafna attenti anke aħna l-iktar li nkunu l-Knisja bħal huma s-saċerdoti, s-sakristana, min jaħsel, min jaqra, min jarma fil-Knisja. Hekk hemm noqogħdu attenti li ma nidrawx l-affarijiet, ma naħduhomx for granted. Ma nieħdu xejn for granted. Ħaġa oħra hija hekk il-preżenza tal-Ewkaristija fuq diversi livelli. Hekk l-ewwel ħaġa anke kif ngħaddu minn quddiem is-sagrament. X'weġa ta' qalb meta pereżempju anke fil-festi jew fi żmien tal-ġimgħa l-kbira, hekk kulħadd għaddejjem quddiem is-sagrament min ma jagħmel reverenza ta' xejn, min nofs reverenza jiġri, min ma jaqafx hekk verament ma kieku ikun hemm xi ħadd ma jemminx
Joqgħod taħares lejna kif ngħaddu qudiem l-Ewkaristija. Taħsbu illi naslu nikkonvinċuh li aħna nemmnu illi hemmhekk nemmnu li hemm Ġesu fl-Ewkaristija. Kieku xi ħadd kellu jara lilek, ma nippuntaw subajna li ħadd. Kulħadd kellu jara lili. Taħseb li nkonvinċih. Għandi dis-sensitività spiritwali għall-preżenza tal-mulej fl-Ewkaristija. L-istess ħaġa żistien nixtieq ngħidha wkoll fejn tidħol il-kelma talla. Aħna fil-Qudiesa il-Bibbja l-kelma talla noħorġu biha b'mod solenni akkumpanjata mill-akkolti, ninċensawha, inbusuha u nbirku biha. Hekk nagħmlu dawn il-ġesti kollha. Però dawna maqfulin bissek fil-Qudiesa, u mbagħad xi kuntant irdu nistaqsu ftit, pereżempju daw il-fuljetti li jkollna imqasmin fil-banek tal-Knisja. Dawn mhumiex l-istess kelma talla. Allura daw għaliex inħazzu fuqhom inqattawhom, kollox jiġri mitluq xi drabi. Din mhux l-istess kelma talla. Allura x'qed nagħmlu kummedja aħna. Mela l-kelma talla qiegħda fuq l-artal, fuq il-leġiju ninċensawha, nbusuha, nakkumpanjawha bid-dawl nbirku biha. U l-kelma talla miktuba fuq il-fuljetti sa biċċa karta normali. Aħna nuqqas sensitività spiritwali jeżisti. Anka il-Bibbja jeżisti aħna d-dar fejn impoġġuha. Il-Bibbja mhix posta fil-librerija. Il-Bibbja mhix ktieb bħall-oħrajn. Hija kelma talla għandna niftħuha nixelu dawl, xema, fjura ħdejha, hekk inżejnuha hija kelma tal-mulej post prominenti fid-dar tagħna għandha tkun. U nħeġġitkom oħolqu spazju fil-familja tagħkom fejn il-Bibbja hija esposta. Ikolkom rokna sejra ta' talb u l-Bibbja tkun ċentrali. Hekk is-sensitività spiritwali fejn jidħol it-qarbin imqaddes. Il-mod kif nitilgħu nitqarbnu. Affarijiet żgħar il-kelma men jekk ngħiduhiex jew le. U jekk ngħiduhiex konvinzjoni tfisser nemmen. Min jitqarben fl-idejn, itqarbin fl-idejn, eżistijaj, xi drabi tweġġa tqarben in-nies fl-idejn. Min ifarfar idejh, it-tip ta' osti li nużaw jekk ifarkux jew le, ħasra li għatanna ċerti osti li jfarku, mhijiex f'posta. U nħeġġeġ minn responsabbli minn dan biex jieħu ħsieb. Għax kemm xi drabi tara frak jaqa'. Il-plattin tajnieh mitqarbin u tara frak illi jaqgħu mal-art tarah minn taħt il-għajn u ma tista' tagħmel xejn ma tarax aktar. U aħna nemmnu li hemmhekk hemm il-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Anka li mhux batna l-ostja konsagrata meta tqarbinna fl-idejn u tlaqna lem. Le, nersqu fil-ġemp, nitqarbnu mbagħad immorru b'ċerta dinjità, b'ċerta rispett. Meta dawn l-affarijiet noħduhom for granted, noħduhom bla doċ, is-sensitività spiritwali l-Ewkaristija tibda tonqos. Eżistijaj. U aħna bnedmin, ma rridux nargumentaw u hija ma' Ġesu ma rridux nkunu familjari. Hija vera. Però aħna bħala bnedmin jekk il-fidi tagħna ma neħdux ħsieba, faċilment din ma tkunx mhux familjarità tkun dina, imma abbuż. Abbuż minn naħa tagħna li l-affarijiet nistmawhom hekk bla doċ nibdew bil-mod il-mod. Sensitività spirituali oħra eżisti hekk li nixtieq hekk insommu ftit daw ir-riflessjonijiet hija fejn jidħol il-qrar. Pereżempju, inti tmur tqer fil-kju tas-sibt fil-għaxija jew qabel qudies tal-ħadd u iddum fil-qrar tiegħek. Mhux għax għandek problema morali u għandek bżonn parir, imma x'trid tibqa' tgħid affarijiet li m'għandhomx jaqsmu għall-qrar, titerqod tirrakkonta l-istejjer, forsi titkellem fuq xi problemi tiegħek li mhux posthom fil-qrar u ma tagħtix każ li hemm in-nies li qegħdin jistennew. Hemm nies li qed jistennew u inti qed tieħu l-ħin tagħhom ukoll. Issa da ma jfissirx li ma neħdux il-ħin li għandna bżonn fil-qrar, ċertament. Però meta inti ma morx erba' appuntament biex ngħidlek, mort fil-kju, tkun sensittiv għan-nies ta' warajk. Għan-nies ta' warajk. Illi kulħadd għandu bżonn il-ħin tiegħu. Ma nistgħux nieħdu l-ħin ta' xulxin għall-ebda raġuni ta' xejn. Jew għall-affarijiet illi nistgħu ma nitkellmux fuqhom f'dak il-mument fil-qrar. L-istess ħaġa fejn tidħol il-qrar eżistijaj, hekk anke l-mod anke sensittivi għalina nfusna,
illi aħna fil-qrar ma mmorrux niskużaw lil nfusna. Jinstanut li jina l-fadir ngħidlu jiena dajt ta' għaliex għax is-soltu jiena ma nidajx. Però kont f'din iċ-ċirkustanza li xi tfal għamlu li hekk u mbagħad daħal ir-raġel. U mbagħad x'għandu x'jaqsam dan kollu? Inti dnibt full stop tmur tqer biex tistqar dnubek. Għaliex? Ħallija. Aċċetta li int midneb. Inti tmur tqer mhux tqur tiskuża lilek innifsek. Hija m'għandekx għalfejn tqerek għad toqgħod tiskuża lilek innifsek. Rara dnubiet mhux għall-iskużijiet biex immur jagħtina l-maħfra tiegħu. X'hemm miżbaħ tgħid jiena żbaljajt full stop. Ma li jaħfirli, ma li jaħfirlek. Imma anke dis-sensitività għalina nfusna. L-istess ħaġa anke s-sensitività kif inqerru b'rispett lejn is-saċerdot. B'rispett lejn is-saċerdot. ċertu dettalji li m'għandhom x'jaqsmu fil-qrar u li jaqsmu f'posthom. Anke f'dnubiet li rigwardaw l-erja sessuali pereżempju. L-saċerdot m'għandu joqgħod jistaqsim mistoqsijiet żejda, m'għandux jagħmilha, però laqqas il-penitenti m'għandhom joqogħdu jieħdlu f'dettalji żejda, mhux postu fil-qrar. U laqqas f'mumenti oħrajn u postu. Jiġifieri, anke b'sensitività lejn is-saċerdot li huwa bniedem. Jiġifieri, realizzaw saċerdoti li jisimgħu tant nuqqasijiet u dnubiet meta jqarru, li l-moħħ tagħhom ukoll jista' jiġi kundizzjonat. Irid ikollna sensitività lejn is-saċerdot, anke il-mod kif immorru nqerru għand is-saċerdot. L-ilbies. Ukoll eżisti. Nirrispettaw il-persuna tas-saċerdot, anke fl-umanità tiegħu. Għandu jkollna dan ir-rispett. Sensitività spiritwali oħra li nħoss li għandna bżonn hija l-mod kif aħna nipparteċipaw fil-qudiesa. Meta nkunu mitluqa, meta ma nmiġbux għall-kliem tal-qudies, meta nkunu passivi, l-ewwel ħaġa indajfu l-komunità għax aħna niddakru minn xulxin. Maħniex sensittivi għal xulxin. Li tittejt li isma' jiena bil-ħeġġa tiegħi ħanħeġġeġ l-oħrajn u bil-bruda tiegħi ħandaħħal l-oħrajn fil-bruda. Apparti minn hekk anke sensittività li nis-saċerdot waqt il-quddiesa ma tkun ma tafux kemm hija ibsa saċerdot li qaddes ma' komunità nies li ma jridux jipparteċipaw jew tkunu mqansħa. Kemm tkun ibsa u tweġġa l-qalb tas-saċerdot. Daqskemm tkun bil-maqlub meta għandek komunità li trid tipparteċipa u għandek saċerdot li ma jingħamax tajjeb il-quddiesa. Ġifieri anke s-saċerdot irid ikollu dis-sensitività spiritwali lejn il-membri tal-komunità li qegħdin jiċċelebraw l-Ewkaristija miegħu. Però din nagħtu kasa, jien responsabbli irid ikun sensittiv spiritwalment għall-oħrajn. Għall-oħrajn anke waqt il-quddies. Hekk is-sensitività spiritwali jeżisti fejn tidħol meta aħna niġu biex nitkellmu fuq affarijiet li jmissu l-kelma t'Alla, li jmissu t-tagħlim tal-Knisja, mod speċjali fejn is-soċjetà ma taqbilx il-mod kif naqbdu nitkellmu fuq il-Knisja, xtejt il-Bibbja, u hija l-Bibbja mhux ktieb li nkitbet 2000 sena ilu x'hemm għalfejn noqogħdu nagħtu każ daqshekk u neħlu magħha. Insara li nitkellmu hekk fejn is-sensitività tagħna lejn il-kelma t'Alla. U għax il-Knisja moħħ magħluq, bliema mod inti titkellem dan il-mod, l-Knisja moħħ magħluq. 3/4 ta' min dan il-kliem laqqas jaf x'inhu t-tagħlim sew tal-Knisja, ħseb wara li jiġġudika t-tagħlim tal-Knisja b'din nuqqas ta' sensitività u jgħid li hu nisrani. Jiġifieri anke aħna eżisti jrid ikollna dan quddiem Alla qed ngħidu ta' quddiem Alla. Il-Knisja mhijiex xi istituzzjoni li għamlu għall-bnedmin ta'. Bl-iżbalji kollha li jista' jkun hemm fil-Knisja u bid-difetti kollha li jista' jkollna, il-Knisja, il-komunità nisranija hija realtà ta' Alla. L-istess ħaġa hekk sensitività lejn il-foqra, il-fqir, il-batut, il-priġunier, ir-refuġjat, l-emarġinat. Il-mod kif aħna nitkellmu nġibu ruħna. Aħna sensittivi li dawn hemm Ġesu fihom. Li Ġesu identifika li nnifsu mal-fqir, mal-batut, mal-priġunier, mal-kriminal, mal-emmigrant illegali. Aħna għandna dis-sensitività spiritwali li jien kull ma ngħid Ġesu ħajgħidli fil-ġudizzju tiegħi kull ma għamilt ma dawn għamiltu miegħi u kull ma għamilx ma dawn ma għamiltux miegħi,
Issa aħna nista' jkollna lista twila ta' raġunijiet. Il-mulej ħajdlek kull ma milt ma dawn għamiltu miegħi u kull ma miltx ma dawn ma miltux miegħi. L-iskużi quddiem Alla kollha jaqgħu dawk bejnietna tajbin. Ma qudiem il-mulej mhumiex tajbin. Ekku allura rridu naraw il-lingwaġġ tagħna b'mod spiritwali qed ngħid jien dan mhux b'mod ta' etikett uman, jekk jien bniedem tal-ispirtu, irid suppost jiena nsir sensittiv għal dawn l-affarijiet. Għal dawn l-affarijiet. Hekk l-istess ħaġa is-sensitività tagħna fejn tidħol statwi santi ġbijat ta' qaddisin tal-Madonna, ta' Ġesu, tal-Anġli. Hekk il-mod kif aħna dawn nistmawhom. Mhux qed ngħid li għandna nagħmlu minn dawn idoli assolutament. Iżbaljata. Imma anke pereżempju fejn jitlu l-ikoni. Sfortunatament l-ikoni li hija ġbija qaddisa l-ikona turina l-affarijiet kif huma fil-spirtu talla, fit-tradizzjoni nisranija tal-Vant illi qed tiġi anke fil-punent, anke f'pajjiżna, però sfortunatament l-ikoni qegħdin nagħmluhom kummerċjali. Qed intelfulhom mill-qdusija tagħhom. Qed innaqsulhom mill-ispiritwalità tagħhom saru ħaġa kummerċjali. Tmur tixtri fi ħwienet laqas li huma reliġjużi ħafna drabi wkoll. Niksuhom bid-deb u l-fidda biex inbijawhom. Imma l-ispiritwalità marbuta magħhom qegħdin nagħmluha sempliċement ornament kif qed tiġri bil-kuruna tar-Rożarju. Li minn strument ta' talb saret ġiżirana flon ta' diversi. Ġifieri anke hemmhekk għandna dik sensitività spiritwali li qegħdin nitilfuha lejn l-oġġetti sagri, lejn l-oġġetti reliġjużi. U din irridu narħaw aħna, il-kol kemm aħna eżistijej, fejn qegħdin f'daw l-affarijiet. Is-sensitività tagħna fis-smieħ. Fis-smieħ. Is-smieħ ma' speċjali tal-kelma talla. Hekk kemm aħna nkunu attenti, kemm aħna nkunu moħħna hemm, kemm aħna nkunu għaċċana biex nisimgħu l-kelma tal-mulej fil-mixja tagħna. Jew nkella kollox għandna ħina kollox barra l-kelma ta' Kristu. Is-sensitività tagħna eżistijej għal bżonnijiet ta' xulxin. Li tkun sensittiv għal bżonn ta' huk li tipprova tifhem u taqra dak li l-bniedem mhux qed jgħidlek u li għandu bżonn. Iva eżistijej. Ġesu kien jaf x'kien hemm f'qalb in-nies. In-nies tal-ispirtu tiskanta kif tikber ġewwa fihom li jarfu x'hemm f'qalb ħaddieħor. Ixommu, jindunaw x'inhuma l-bżonn tal-oħrajn anke l-oħrajn ma jgħidulhomx jaqbduhom min-nofs ta' kelma. Għaliex in-nies tal-ispirtu mhumiex nies egoisti, id-dinja ma ddurx madwarhom. Id-dinja ddur madwar Alla u l-poplu tiegħu. Allura kunu sensittivi għal Alla u sensittivi għal poplu tiegħu. Sensitività spiritwali oħra tmiss l-ambjent. L-ambjent, il-mod kif aħna nismaw l-ambjent. Narmu żibel barra, narmu karti barra, narmu sigaretti barra waqt li nsuqu fil-karozza. Dan mhux bniedem tal-ispirtu, bniedem tal-ispirtu jaf li l-ħolqien u ta' Alla li tawna biex nieħdu ħsiebu, mhux biex nimmaltrattawh. Anka l-sensitività spiritwali tagħna fih l-annimali. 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 Il-mulej tagħna annimali biex niklu minnhom, tagħna annimali biex jgħinuna fil-ħidma tagħna, tagħna annimali li huma kumpanija għalina. Bħal mu għal-kelb, per eżempju, kumpanija tan sabiħa, però mhux biss. Mhux luk annimali. Il-mod kif aħna nistmaw id-dinja tal-annimali. Anka l-mod kif nistmaw id-dinja tal-pjanti. Is-sensitività tagħna li dawn huma realtà ta' ħolqien ta' Alla u jien la nistma' l-annimal kif irrid u bla doċċ. Allura r-responsabilità li jekk għandi annimali nista' nrabbih u mhux biex nieħu pjaċir bih jiena u kif iddejjaqni nidħol barra. U anke l-pjanti. Hija l-kura li nieħu ħsieb u mhux naqbad inqaċċat narmi u nqatta'. Ukoll hija sensitività tal-ispirtu. Il-bniedem tal-ispirtu huwa bniedem li hu sensittiv għal ħolqien, għall ekoloġija.
Is-sensitività spiritwali fejn jidħol l-ikel. Kemm narmu ikel f'restorants, festi, kemm narmu ikel f'parties, kemm jinħela ikel. Kemm aħna sensittivi lil ġid li jiena għandi mhux tiegħi. Huwa tal-umanità kollha u l-qed naħli jiena huwa n-nieqes ta' ħaddieħor. Kemm ikel narmu fi żmien ta' festi bħal huma iż-żminijiet tal-miliet, iż-żmien tal-ewwel tas-sena, iż-żminijiet tal-Għid, iż-żminijiet ta' festi pubbliċi kbar bħal Mija Santa Marija, kemm ikollna parties, attivitajiet, ikliet f'restorants. Dak kull ma narmu, kull ma naħlu, kemm nordnaw ikel iktar milli nifilħu nieklu. Nimburġaw platti biex imbagħad niklu nofshom u narmuhom u ngħidu hija mhux inħallas talihom x'għandu x'jaqsam. Il-bniedem tal-ispirtu ma jirġunax hekk, min ma jemmenx iraġuna hekk. U hekk inti nisra raġuna hekk, il-fidi tiegħek ħadha f'jakka ħabib. Importax ta' tista' tikber, għalhekk qegħdin hawnhekk u nisimgħu l-kelma tal-Alla. Imma għandna bżonn din is-sensitività li tkabbarni. Anke fl-użu tal-ikel fin-nuqqas li ma naħlix. Għax dak kienet inċaħħat il-fqir minnu. Qed inċaħħat il-ħaddieħor. Is-sensitività spiritwali fil-kliem tagħna, fid-diskors, il-mod kif nitkellmu. Jekk xi drabi għandna ċerta loġika verament li hija vojta mill-imħabba, pereżempju, u hija mhux fl-aħbarijiet kienet, u hija mhux kulħadd jafa din. X'jiġifieri? Fejn il-imħabba tiegħek? Jiġifieri inti kieku l-żball tiegħek jafbeh kulħadd, trid li kulħadd joqgħod jitkellem dwarek? Le, ma naħsibx. Kemm aħna sensittivi x'ngħidu anke jekk il-persuna ma tafx li jien qed ngħidha? Aħna ma nagħmluhomx għall-għajn in-nies l-affarijiet biex ikunu ipokriti. Anke jekk persuna ma tafx, anke jekk qegħdin bejn tnejn, jiena tkun responsabbli ta' kliemi u sensittiv għal dik il-persuna li jien forsi ma nafx il-ġrajja u l-istorja tagħha. Mela jiena daqshekk iblaħlhom il-ġurnata li aħna nemmnu kull ma jgħidu l-gazzetti, kull ma jgħidu l-ġurnalisti, kull ma tgħid il-medja, meta nafu tant drabi kemm fil-medja jkollna rapporti mhux korretti u nibilgħuhom sa griżmejna. Ġifieri, nista' Alla mhumiex influwenzati b'dawn l-affarijiet. Għandna bżonn esisti anke dis-sensitività spiritwali kif nitkellmu fuq dan kollu. Min qalb esistijaj. Nixtieq nagħmilkom hekk dan it-tħeġġiġa sabiex inkunu nistgħu nikbru. Hekk forsi affarijiet li nistgħu inxelfuhom ta' kuljum dawn, forsi laqas inqisuhom materja ta' dnub, però min jikber fl-ispirtu mhix kwistjoni ta' dnub u le, hija kwistjoni ta' kemm qed nikber fil-imħabba. U dan kollu jmiss mal-imħabba li qed ngħidilkom, mod jew ieħor. Walakin xi ħeġġiġkom sabiex jekk tagħmlu eżami sew tal-kuxjenza u jekk permezz ta' dan il-mulej tikellimkom tibżawx, ħudu l-azzjoni li għandkom bżonn tieħdu biex takkollaboraw iktar ma' grazza t'Alla ħalli tikbru fis-sensitività spiritwali. Anke l-bżonn li nħeġġu iktar nies inkunu sensittivi għal bżonn tagħhom li għandhom bżonn Alla fil-ħajja tagħhom, mhux biss bżonnijiet materjali. Allura anke li nħossuha li għandna bżonn ninkellmu n-nies dwar Alla, li nresqu n-nies għand Alla, nieħdu n-nies għand Ġesu. Li forsi minn mhux bniedem tal-Alla mhux sensittiv li n-nies għandhom bżonn Alla, imma aħna ninsaru suppost sensittivi għal din li jiena naf illi in-nies għandhom bżonn il-Kristu anke jekk ma jafux li l-Kristu għandhom bżonn. Jiena rid ikun sensittiv u jien rid niftaħ għajnejn lilhom. Jalla sisti nikbru kemm aħna f'din is-sensitività spiritwali ħan nitqazzu aħna u nqazzu l-oħrajn.